Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius ma jaċċettax argumenti differenti minn tiegħu dwar il-COVID-19 u għax preżentatur indipendenti affaċċjah bil-fatti jgħidlu tkunx laburist. Mistoqsi dwar il-COVID f'mument fejn in-numri telgħu mad-dinja kollha, David Agius waħħal kollox fi Gvern Laburista u meta l-preżentatur staqsih dwar dan ma ħabb pjaċir xejn. Waqgħu għax għandna Gvern Laburista li ħad deċiżjoni żbaljati u ħżiena għal Agius bil-preżentatur jistaqsih għaliex. Mela inti tiftaħ l-ajruport wieġbu Agius f'intervent mimli kontradizzjonijiet. Il-preżentatur qallu l-ovvju meta argumenta kif jekk ma jiftaħx jgħidulu għax ma fetaħx u jekk fetaħ għax fetaħ. Ma niġġustifikawx l-inġustifikabbli kompla Agius bil-preżentatur Bonaci ikompli argumenta kif ma stajniex nibqgħu magħluqin. Dan L-ewwel l-ewwel għamilha biċ-ċertifikat stenna. qabeż kulħadd fuq. Stenna. Imma qed tiddefendi l-indefensibbli, hawnhekk fejn nisib da b'jaħsbuk laburist. Tkunx laburist. Billi tiddefendi dak li huwa laburist. Għal din id-dikjarazzjoni l-preżentatur li jilqa' lil Agius b'mod regolari wieġbu hekk. Qiegħed minn taħt fuq dik u ma tgħidlix hekk, onorevoli. Le. Kieku jien Malti. Għandek rispett lejha bħala preżentatur ma tgħidlix hekk. Iva ngħidlek. Le, tgħidlix Qed hekk. tisbalja. David Agius kompla jgħid li l-pajjiż kellu jibqa' magħluq min fetaħ il-Gvern għal Agius. David Agius għal dan fl-istess ħin li l-partit tiegħu jattakka lill-Gvern għax għalaq l-iskejjel tal-Ingliż biex komplow l-inkonsistenzi fuq il-COVID. Fil-programm mimli tbaqbiq u tajjir lejn kull min ma jaqbilx miegħu, il-Viċi ta' Bernard Grech qal li n-nies qed jibżgħu jgħidu kemm hu tajjeb. Li jibżgħu jgħidu David tajjeb, li jibżgħu jgħidu Bernard se jitkellem tajjeb fuq di.